marać aynı izbi palmandaki inti Yina marać incontrat il quicket f'nofs tal-lejl u sitt li jisbaħ minnu ma jimxiex jinkontrat għajni id-tuleta u sitt li jisbaħ minnu ma jimxiex f'dan is-skit ġew jikellmuni is behind it f'dan id-dlar ġew ħatfuni isbih għajnejk jinkontrat il-quicket f'nofs tal-lejl u sitt li jisbaħ minnhom ma jimxiex jinkontrat għajni jittulepa u sitt li jisbaħ minnhom ma jimxiex kemm xewqat u kemm misteri jisbih għajnejk kemm demat u l-ħiel imqajma għasbih għajnejk jinkontrat il-quicket f'nofs tal-lejl u sitt li jisbaħ minnhom ma jimxiex jinkontrat għajni id-tulepan u sitt illi memxi jisbaħ minn dar għajni jisbih bħal m'għandek inti jiena ma rajtx għajni jisbih bħal m'għandek inti jiena ma rajtx. U grazzi